botta u risposta ser jiġi mwassal lilkom grazzi għal Beauty Wisdom, El Catalan, Michael's Butcher tal-Ħamrun u The Barber Room. Għatuna bħala jisemmilkom jgħatikom merħba għas-66 episodju mis-sensiela botta u risposta u għara li tkellimna fuq futbol, għanzi fuq Formula wieħed illum imiss li nagħmlu l-ewwel program tagħna fuq il-futbol sa lokali sa internazzjonali. Fil-fatt għandna format ġdid għall-programm botta u risposta dan l-istaġun imma qabel xejn merħba l-ura l-mistedin residenti tal-programmi tal-futbol Roberto De Brincat. Roberto, nsellimlek. Nsellimlek Antonello, nsellem il-mistednin u ovvjament nsellem il-daw kollha li wara s-sajf, insomma għadna fis-sajf, reġgħu naqdu magħna sensi l-oħra ta' dal-programm mill-aktar interessanti. Eżattament, nimmaġina li ħajdu kellek vaganzi tajbin. Fehmni, normali jiena meta tkun tfal ikollok il-vaganzi, meta tkun kbir u mbagħad ma tantx ikollok vaganzi huma għaddejjin. Il-familja kibret m'għadniex bil-kelb biss issa għandi qattuka. Allura iktar xogħol, iktar għajjat u iktar wens u bews. Tajjeb. Mela nisaqulek ukoll għal-dina l-addizzjoni. Mela, qabel ma nibdew nitkellmu wkoll fuq min għandna mistednin li ġaqgħu taraw l-ewwel parti tal-programm, ngħaddu l-linja lill-sertana Lorjana Brincat biex tina ftit it-temi li l-lejla se niddiskutu qabel ma mbagħad nibdew nintroduċu fuq il-mistednin u nibdew ukoll nitkellmu fuq l-ewwel parti ta' dan il-programm. Lorjana, fidejk. Fil-programm tal-lejla aħna ser niddiskutu bidu tajjeb għal City ġewwa Londra. Spettaklu Bowls jiftu era ġdida fil-futbol lokali. L-ambizzjonijiet ta' Parma għal dan l-istaġun. Mela, ringrazzjaw għamek Lorjana Brincat ta' dina l-introduzzjoni li tatna u fl-ewwel parti tal-programm tal-lum nitkellmu fuq il-logħba Chelsea Manchester City illi rajna li l-Manchester City jirku l-sporta 2-2. U kif qed taraw fuq il-panel għandna lil Lawrence Formosa mill-Chelsea Supporters Club Malta u lil Kenneth Caruana mill-Manchester City Supporters Club Malta li nirringrazzja tal-li l-lejla inaqdu magħna dan il-programm. Iżjed tard imbagħad se jkollna partitarju ta' Parma lil Sandro Riccardo fil wkoll li Josep Rodriguez li tinlogħba Parma Fiorentina u għal-Kibadek Lorjana x'ambizzjonijiet għandhom Parma għal dan l-istaġun imma ma Sandro sempre superior parti. Ħassoltu nfakkarkom kull min għandu xi domanda jew xi punti xi qajjem mistednin tagħna jista' jagħmel dan billi iħalli il-kummenti tiegħu fil- sezzjoni tal-kummenti li għandna marbuta ma' din ix-xandira u naħseb illi minħa tiegħi kellim biżżejjed Chelsea xejn Manchester United 2 il-ġimgħa d-dieħla wkoll nofsu li konna ġani ta' traduzzjoni għal-tema li kien nitkellmu fuqha bissa issa l-ewwel nett merħba lill-mistednin tagħna Lawrence u Kenneth nixtieq li mingħand sew minn għandkom u sew mingħand Roberto nieħdu l-ewwel il-logħba mill-perspettiva tagħkom jekk iddejjem rajtuha jibda Lawrence għax iċ-Chelsea kienu home imbagħad Roberto u Kenneth. Bażikament bħala logħba naħseb li wieħed seta' jinduna li l-andament baqa' għaddej kif kien l-istaġun li għadda, Manchester City dominanti f'dak li huwa possess tal-ballun, tim iktar compatt u anka kważi jafu lil xulxin bajnihom magħluqa. Chelsea għadhom a works in progress. Ilhom a works in progress issa għat-tielet staġun taħt di Bowley Clear Lake Administration.
sinjali pożittivi f'din il-logħba, although in flashes kien hemm combination play tajjeb, it-tip ta' pressing u anka counter pressing u anka l-mod ta' kif beda jintlab il-ballon mu wara fil-maġġor parti kien tajjeb, però għatfadal elementi neqsin fit-tim, elementi ta' kwalità, speċjalment fejn tidħol l-spina, sija bħala goalkeeper, mhux ħażin fejn jidħol short stopping, imma bħala distribution jidher li huwa goalkeeper Sanchez batut bħala distribuzzjoni ta' ballun. U quddiem żgur għatanna bżonn tipo Haaland. Sakemm bissa jkollna center forward fil-kaxxa li jagħmel dawk il-blalen li kreaw Chelsea, fil-fatt bħala XG iċ-Chelsea kellhom iktar opportunità skor mill-City, iċ-Chelsea ħajibqgħu ibatu. Skużi. Għandi mixed feelings fuq, fis-sens li ħadd ma jista' jiddubita naħseb il-kwalitajiet bħala player, imma naħseb bħala karattru naħseb li huwa karattru daqsxejn diffiċli. U biżejjed hemm players fl-opinjoni tiegħi fl-iskwadra ta' Chelsea li diġà għandhom karattru diffiċli, anke minħabba l-iskwadra kbira li hemm, tkompli iżid ma' dik il-problema. Jien fl-opinjoni tiegħi kieku iktar immur għal player tried and trusted fil-Premier bħal huwa pereżempju Ivan Toney. Issa jekk dana huwiex għall-beħ, jekk irid jiġi, jekk iċ-Chelsea jridux anke minħabba il-każ li kien hemm tiegħu tal-betting eċetera, dik hija storja oħra. Ma jien personalment kieku iktar immur għal player bħal Ivan Toney. Dik hija l-opinjoni tiegħi. Però naħseb overall għadu kmieni minnaħa ta' Chelsea, però naħseb li s-sinjali qegħdin hemmhekk. U jekk ikunu paċenzjużi is-supporters u anka id-diriġenza ma' Maresca, naħseb li din is-sena jista' jkollna staġun aħjar milli għadda. Naħseb Lawrence fil-deskrizzjoni tiegħu laqad ħafna punti li huma evidenti. Ħanibdew mill-Manchester City. Manchester City ovvjament huma l-aħjar tim li hemm fl-Ingilterra, ġifieri forsi m'għamlux xi akkwisti ta' barra minn hawn dis-sena, ġabu bħal Savio li kien b'self, però ovvjament is-sistema qiegħda hemm, li semma Lawrence l-ispina tat-tim għadha hemm, u ovvjament hemm kollox kif jgħidu l-Taljani kollawdat u hija kontinwazzjoni dak li rajna lil Manchester City mit-tim li bena Pep Guardiola tul dawn l-aħħar snin, ġifieri jiena fl-opinjoni tiegħi. Jagħmlu x'jagħmlu timijiet l-oħra Manchester City huma dejjem l-aħjar tim. Għandhom bażi soda ħafna, skwadra li pratikament diffiċli biex issib pożizzjoni li tgħid isma' hemmhekk huwa l-punt debboli tal-Manchester City, ġifieri u ovvjament qed jissemmaw li jista' jirritorna Gundogan li naħseb li huwa aħjar għas-sistema ta' Guardiola minn Kovacic. Però ovvjament nistennew naraw x'jiġri. Min-naħa ta' Chelsea, kif semma Lawrence għadhom fil-fażi infantili taħt l-era ta' Maresca, deru xi affarijiet pożittivi, però ovvjament tim biex jiġġelja rid jieħu ammont sostanzjali ta' żmien. Ħadd ma jista' jippretendi li Chelsea mill-ewwel logħba jibdew juru dak li tistenna minn għandhom il-manager tagħhom. Jiena ngħid li meta jerġgħu jiltaqgħu fl-Etihad Stadium tkun storja differenti, għax ovvjament Chelsea jkunu iktar draw il xulxin, jafu eżatt xi jridu minn għandhom il-manager, forsi inaqsu l-iskwadra allura Maresca jkun jista' jaħdem aħjar għax għall-manager li jaħdem b'40 plejer mhix xi ħaġa faċli, jonqoshom xi akkwisti u naqbel ma' Lawrence hawnhekk li speċjalment fl-attakk għadha m'għandhomx dak l-iskoder prolifiku tipo naf kif kellhom Fernando Torres, bħalma kellhom Drogba, dak it-tip ta' players. Però naħseb li jekk il-Maresca ovvjament huwa essenzjali li l-Maresca d-darba jista' portuh, mhux għax forsi fil-bidu jkun hemm xi bidu ftit negattiv mill-ewwel jibda jkun hemm pressjoni żejda min-naħa tal-partitarji. Naħseb li Maresca huwa coach intelligenti, għandu talent, ovvjament qed jagħmel il-qabża miċ-Championship għall Premiership li mhijiex faċli, però naħseb li l-idea tiegħu u l-filosofija tiegħu bħala manager
in the long run ħatkun utli għal tim bħal Chelsea. U ovvjament huwa importanti u naħseb hawnhekk kollha sħabna kollha jaqblu miegħi hemm jeħtieġ stabilità. Għax ma jistax ikun kull sena toqgħod tibdel il-manager, tibdel l-iskwadra u tippretendi li tirbaħ mill-ewwel. Dik hija impossibbli. Grazzi Roberto, Kenneth. Bdejtu bit-tajjeb. Kenneth. Kenneth il-mikrofonu. Alright, mela. Fimni bħala riżultat jidher li tlaqna fejn ħallejna mhux hekk fis-sens li rbaħna l-lig u bdejna bit-tajjeb. Li Chelsea konna ħafna ma nkunu, speċjalment Stamford Bridge. Kienet logħba li forsi r-riżultat ta' 2-0 juri li aħna kellna xi superjorità kbira, però il-logħba kellhom ħafna chances ukoll il-fuqhom iċ-Chelsea. Rajt ukoll li għandna ċertu players li huma kbar fl-klassi, jiġifieri De Bruyne, Walker għadu ma nafx, jiġifieri hemm ċertu età, forsi ċ-Chelsea kellhom iktar enerġija minnha u bda jaqbduna fuq il-kontrattak. Ovvjament, ħlew iċ-chances ukoll quddiem il-asta, m'għandhomx dak il-plejer bħal Haaland li ċans wieħed u għamlu. Però naħseb li ovvjament is-City għandna ħafna mill-plejers kienu wkoll anke fil-Euro, allura naqqas labu Foden daħal fit-tieni ħaf, Savinho li kellu logħba tista' tgħid tajba. Però għad iridu naraw ukoll il-Manchester City naħseb jimprovja anke bħala logħba kemm kienet logħba tajba u 2-0 huwa riżultat pożittiv. Naħseb għad iridu naraw is-City aħjar. Tinkwetani ftit li tajjin, ġifieri rridu nixtru xi plejers għax issemma Gundogan u hekk. Rridu b'xi mod għax issa weġġa' Oscar Bob ukoll kien qed avvena tajba u għandu xi xhur barra ġifieri. Rigward il-logħba 2-0 away ma' Chelsea huwa riżultat pożittiv. Però tinkwetani ftit xorta li bdejna nqabdu ħafna bil-kontrattakk. Kellhom iċ-chances iċ-Chelsea wkoll, aħna kellna chances ukoll. De Bruyne ġifieri kellna chances, il-logħba seta' tmur anke 1-0, seta' tmur 1-1 jew inkella 2-0 kif marret. Għandna nibdew Dis-sena mhux se tkun xi settaġun faċli bħal dejjem u ġifieri naħseb li overall kuntenti bir-riżultat fl-logħba away, però li fadallu ħafna ġifieri għad fadal 37 logħba jistgħu jiġru ħafna affarijiet. Rigward iċ-Chelsea. Bħalissa li tkun naqa' supporter tal-Chelsea naħseb li xejn diffiċli. Għaliex anke l-owner mela staġun nixtrilek dak il-plejers kollha nefaq s'issa 2 biljun u 200 miljun. Li huma kif taqbad ngħid flus bla doċċ. Waqt il-logħba jaqla t-tieni gowl u l-owner jitlaqlek mill-ground, jidħol mill-lat. Ma jibqax jara l-logħba. Hemmhekk qed tibgħat sinjali li isma' xi ħaġa mhux qed tiffunzjona. Raheem Sterling illi kien magħna wkoll illi qabel il-logħba jibgħat dawk il-messaġġi fit-tim tiegħu illi isma' għalfejn ma ntażilx għalfejn mhix għal fl-iskwadra. Naħseb li ċ-Chelsea għandhom ħafna wkoll xi jsolvu mhux biss fil-ground għandek l-issue ta' Reece James illi iktar injured milli jilgħab dan. Il-captain u għandek li Enzo Fernandez spiċċaw taw il-captain tal-logħba li qed tibgħat messaġġi li minn tim mal-Arġentina bdejt kanta dawk huma b'daqqa waħda qiegħed il-captain tat-tim. Naħseb li hemm affarijiet illi ma tantx huma sbieħ ħajja Bħala outsider Kenneth nifhem u naħseb is-sentimenti ta' Kenneth huma ta' ħafna supporters oħra li huma mhux ta' Chelsea.
Ma naqbilx kompletament ma li qed jgħid Kenneth ġifieri fis-sens li xi kultant u dinha tiġri anke mis-supporters ta' Chelsea wkoll ta' preżentament il-fan base ta' Chelsea maqsuma bil-pro and anti-Bowley Clear Lake Administration. Però il-ġurnalisti u l-medja ikollhom l-aġendi tagħhom. Dinna l-biċċa xogħol li Chelsea nefqu biljun li huwa fatt. Imma issa hija diska maħruqa għal fatt li apparti li bijaw iċ-Chelsea xtraw u bijaw, allura tittara din qed spend fl-aħħar mill-aħħar qed nitkellmu 40 player. 40 player, alright, ħafna minnhom laqqas huma first team squad players, huma academy players li qegħdin hemmhekk biex wieħed għandu l-iskwadra. Fir-realtà daw laqqas biss qatt ħajkollhom iċ-ċans li jilagħbu mal-first team. Sempliċement il-fatt li jkunu qed jitrenjaw mal-first team ma jfissirx li huma first team players. Ħafna minnhom diġà tiġu loaned out, jew inkella anke mibjuha. Però ejja ma ninsewx ukoll li meta qed nitkellmu fuq il-biċċa xogħol li għandhom a bloated squad Chelsea li hija realtà. Dina ilha teżisti Chelsea anke minn żmien Roman Abramovich. Kien hemm perjodu fejn iċ-Chelsea kellhom 33 player mislufin barra mill-klabb li kellhom dipartiment tal-apposta biex imuru iduru il-players jaraw kif huma sejrin. Iċ-Chelsea niftakru wkoll li daw l-aħħar 40 sena jiena ngħidlu it-20 year itch. L-ewwel kien beda Ken Bates salva l-Chelsea fin-1982, wara 21 sena kien se jfallu u daħal Roman Abramovich, u wara 19 sena ġrat il-biċċa xogħol tal-Ukrajna u Russja li kellu ibih kollox. Però jekk wieħed joqgħod jara u janalizza, Chelsea jew l-owners ta' Chelsea dejjem kienu dak li f'termini jistejħu disruptors. Jiġifieri dejjem they wanted to disrupt the status quo. Il-ġerarkija jew di football royalty tal-clubs li jaħsbu li għandhom dritt jertħu huma biss l-onuri. Chelsea wieħed minn dawk il-clubs li dejjem iġġielet kontra din l-aristokrazija fil-futbol. Is-City huwa klabb ieħor illum il-ġurnata u hemm ħafna li għajdux is-City qed jerbu bil-flus. Imma sorry, m'għandhomx dritt is-City li jiċċellenġjaw ukoll jekk għandhom il-flus għaliex le. Għaliex għandhom ikunu biss timijiet ngħidulhom jiena l-antiki, ġifieri l-United, l-Arsenal, l-Tottenham, għaliex mela l-futbol għalihom biss qiegħed. X'fih ħażin timijiet bħal Forest fi żmien, is-City llum, iċ-Chelsea dal-aħħar li wkoll ikunu qegħdin hemmhekk jikkompetu. So iċ-Chelsea minn dejjem kellhom storja u anke l-fatt fejn qegħdin bħala lokalità. Jitqiesu bħala klabb snob minħabba li hija waħda mill-isbaħ areas ġewwa Londra, jekk mhux ġew l-Ingilterra ukoll. U hemm antagonizmu kbir sija għas-supporters ta' Chelsea u anke l-klabb innifsu. Jiġifieri jiena xi kultant meta nibda nisma' kummenti mhux għal Kenneth ta' ġifieri biex ma niftehmux ħażin. Imma I take these comments speċjalment mill-ġurnalisti eċetera with a pinch of salt. Għaliex kollha jkollhom ħafna drabi l-aġenda moħbija tagħhom. U the Bowley samlu ċari u Clear Lake. We're going to disrupt kif għamel Roman Abramovich u kif għamel Ken Bates ukoll. Issa hemm min jaqbel u hemm min ma jaqbilx. Fl-aħħar mill-aħħar kull min qed jikkritika Chelsea għax kuntratti ta' 7 snin u 9 snin qed jagħmel l-istess. Jikkritikaw iċ-Chelsea x'jabu tfal, qed jixtru tfal ukoll. Jiġifieri bella xi ħaġa tajba tissir. Kelleher jikkritika li Chelsea u fl-istess ħin qal xtaqt li neto ġimgħa Chelsea. U da bli Madrid Kelleher jgħid li tibqgħux tixtru. Jekk iridu il-players ma jiġux ma' Chelsea, jew inkella l-aġenti tagħhom għandhom sorry, tmorrux ma' Chelsea. Jekk playeri tiġi ma' Chelsea u Chelsea lesti jixtruh. Notwithstanding mhux fiċ-Champions League we still have the pulling power li nixtru l-players. Jixtru. Issa jekk imbagħad they're going to fall Paul minħabba il-financial rules. Dik bat storja oħra fil-każ ma jimputax naqsulna l-punti u jwaqgħuna, no problem whatsoever. Imma li joqogħdu ħafna fernezija li m'għandhomx dritt jixtru l-ċikku l-Ġanni u l-Martin. Dik jaraw Chelsea ma l-awtoritajiet jekk jridu jippenalizzawhom u jtajruhom ma jimpurtax. Fuq penalitajiet ħalli naħseb ta' l-puntaġġ taħlet ilna domanda minn Mark Xkembri. Qed isqalsi lilek Kenneth.
qabel ma nkomplu fuq il-logħba. Kemm taħseb tista' tikkundizzjona l-players din il-penalità li qed tissemma li tistgħu tlaqtom? Fimni dal-istaġun huwa staġun inħoss li ħajkun diffiċli ħafna. Ħajkun diffiċli mhux biss għax għadna ma kwistajniex ċertu players li huma iżgħar fl-età kif ġa semmejt, għalkemm għandna l-Doku, Savio, Savino, jiġifieri Foden għadu żgħir ukoll, però hemm ċertu elementi ta' età. Fl-istess ħin ukoll hemm l-ixxu ta' Guardiola, aħna ma nafux hekk se jifhem jekk kellha mhux l-aħħar sena tiegħu din, kif ukoll hemm iċ-charges. Jiena naħseb illi skont kif ħadd inqata' li ħadd affettwa żgur il-logħob wara li tkun inqatat. Forsi għalissa il-plejers iffukati fuq il-logħba jgħinna fuq il-futbol. Però jien naf jekk tinqata' pereżempju li ħajnaqsulna l-punti jew di żgur li ħadd affettwa lill-klabb, lill-plejers, tiġi tinqata' għax is-sena kemm ilha tkarkar u nemmen li qed tagħmel ħsara kbira jien lill-klabb, donnu anki għax ma tagħmel reputtazzi. U intom is-supporters ngħidulkom intom irbaħtu mhux għax bil-futtament u hekk is-soltu insomma. Infatti kellek xkelm li qed jgħidilna hawnhekk Manchester City 115 xahar li ġiet bil-problema tal-flus ġiet. Case in point fuq taxxa ta' players ma ddikjarawx biex nirrispondi għal dan l-istess. Fimni, hemm ħafna charges minn di għax 115 mhumiex waħda. Fimni, inna nemmen li hemm ċertu supporters u se niddejjaq ngħidha qegħdin jittamaw li Manchester City neħlu biex forsi l-klabs tagħhom fl-aħħar jieħdu xi ħaġa dawn l-aħħar snin, jiġifieri nagħtu ċans il ħadd ieħor. Allora bil-forsi jgħodu jsemmu charges. Kellhom jieħdulkom iċ-Champions League ma tħoġġu li ħażina li nilfu ta' soħra fuq il-mejda l-intera volja ma mhux bil-support stadju bħal tisul għal-żila. Suppost it-tazzi Ek biss kapaċi tirpu t-tazzi intom fuq il-mejda. Le. Xata toħroġ id-doq kieku jtukom il-Champions League fuq il-mejda. Tantx titkellmu speċjalment delegamatx ġifieri nidħol f'suġġett fuq timi Italjani li rabħu Champions League tax il-passat ġifieri hemm stejjer u mhux Taljani biss da. Kien hemm klabs oħra wkoll li semmejt qabel ukoll hemm di football royalty jippretendu li bid-dritt divin it-tazzi jirbħuhom huma biss u ma jħallux timiet bħal City u bħal Chelsea li dawna ukoll jikkompetu u jerbħu għaliex le. Għalhekk għandu l-futbol ikun sabiħ. Issa flus u mhux flus hija storja differenti u x'imma. Però naqbel ma kien età li I think this has stretched too far u dawn ilhom sena mdendlin jiddeċidu jew ħadd jew mhumiex. Mux jek ħanu għoddu da ħafna pantomini sena bil-115 fil-kubajja. Dawn għalija huwa kollu ħsara tisir il-futbol mux il-futbol Ingliż biss, il-futbol kollu ta' ġifieri. Il-futbol kollu. Bax naħseb aħjar jekwana bil-ratat Ingliża żejra li kellna minnant il-segwaċi tagħna l-għdu pjaċir dan għandna domanda wkoll fuq transfer market u ma ħanħalli Afrika l-iżjed tard. Farant, wieħed doesn't go fil-logħba. Naħseb li kien plejer deċiżiv biex City jagħmlu il-qabża fil-kwalità. Kemm taqbel? Fimni, iva u le, fis-sens li Haaland tkun ħafna goals u kisar ħafna records. Però anke qabel ġie Haaland irbaħna anke leagues differenti, kellna Sergio Aguero qabel ġifieri li anke dak il-famuż goal fl-aħħar sekondi illi biħadna l-lig. Kellna strikers oħrajn Negredo ġifieri. Però ovvjament donnu Haaland għadu żgħir kiser ħafna records dawn iż-żewġ staġuni. Kien it-top scorer tal-lig ukoll Ingliż. Ovvjament fit-treble hemm ħafna l-gols tiegħu jiswew. Il-logħba ma' Chelsea kienet jisa stolmejt biex ngħidu hekk. Kombatazzjoni ċumbum u skurjajna ġifieri. Huwa dak it-tip ta' plejer li meta jkun f'dik il-vena. Naħseb li huwa mill-aqwa strikers li hawn fid-dinja biex ngħidu hekk. Ġifieri huwa deadly ħafna bil-ras, anke l-mod kif jixxuttja l-penalties tiegħu
rari fallihom. Naħseb li huwa plejer illi xi ftit jowis żgur li ħall-effett tifhimni fuq it-tim u tista' tgħid illi ma tagħmilx tajjeb u għalkemm hi xorta nibqa' ngħid li naħseb l-aqwa plejer li għandna huwa Rodri f'nofs il-ground huwa wieħed mill-aqwa plejers illi jinħass anki kontra Chelsea stess nemmen li kieku kien hemm fil-ground konna nkunu aħjar għalkemm konna mhux ħażin. Però ovvjament tittimgħu il-Haaland huwa dak it-tip ta' plejer illi jekk tittimgħu tajjeb biex ngħidu hekk kapaċi jisturjaw politina gost. Mela, min-naħa l-oħra, Lawrence, Jackson, kemm taħseb li kien sfortunat li ma rnexxilux isib ix-xibka? Fimni, Jackson enigma fis-sens li you don't know which Jackson is going to turn up. Jamillek situazzjonijiet tal-lob li belħek li tajdanna naħseb wieħed mill-aqwa players li jeżisti fuq din id-dinja, però mbagħad jekk hemm momenti speċjalment quddiem il-lasta fejn propju dak suppost huwa xogħlu li he either lacks confidence jew inkella he overdoes it u jispiċċa iċ-chances ifallihom. Ejja ma ninsewx ukoll li fl-opinjoni tiegħi naħseb li kien żball li bdieħ Maresca. Dana pre-season ma kellu xejn għax kien imweġġa mill-nazzjonal. Kull ma kellu ġo fih nofsija lob fi friendly waħda. So kontra l-Inter jekk lab nofsi għandu kun xi kwarta terġa' lab biss. Jackson, ġifri dal-istaġun pre-season ma kellux. So naħseb li kien żball. U forsi bekk ix-sharpness ma kienx hemmhekk. Kellu xajdu x-offset ma jisumu għax offside, dak il-ħin ma tistax tajt jekk se tkun offside jew le, ġifieri dam it was interan, you should have made a bending run ħalla ma taqgħux offside, dana kien xut daħal u ħadu. Issa liħor ix-xot either way kien jagħmlu inserta ġi fin-nofs u Ederson kien fin-nofs u laqgħu. Ġifieri I'm not so critical of his performance tas Sunday given li dak kull ma kellu kwarta biss pre-season il-bqija ma lab xejn. Però jibqa' enigma u għadu konsistenti ħafna. Issa narawux. Però żgur mhux nħaltu ma' Haaland. Ma qas jibda ġifieri ma' Haaland. Laqqas jibda. Jackson Lawrence. Għandna iżjed domandi minn antis-segwaċi tagħna kienet Brady Muġejja qed jistaqsik jekk Gundogan ġej lura jew le. Jew jekk din x'nieha. Il-toqsija hija jekk Gundogan ġej jew le, mhux hekk. Nifhimni, l-aħħar aħbarijiet li daħluli wkoll illejla għax kulħadd jibgħat anki l-gruppata tas-City. Donnu li jidher illi jista' jkun illi Guardiola jixtiequ lura u l-Barcellona jridu jitilqu. Issa waħda mill-mistoqsijiet li għandi jien għaliex il-Barcellona jridu jitilqu plejer bħal Gundogan l-sena l-oħra lab ta' spiss mexxa nofs il-ground sa fejn nafina tajjeb ma nafx ġara. Ovvjament irridu naraw għax se ilu jrid imur mal-Barcellona. Speċi ma rridx jiffirma kontra ġdid. Issa f'daqqa waħda ġara terġa' jiġu lura il-Manchester City. Lawrence. Ħajaċċettaw. Kienet. Il-problema mill-lider hija minħabba s-salary cap. Allora forsi jdu biex jinaqda. Mill-lider Spanja hemm xi regola li l-klabs qed ikollhom ċertu ammont ta' salarju. Barcellona li jiffirmaw xi players millum ħarġet l-aħbar li jridu lill-Leao tal-Milan jew inkella l-Chiesa tal-Juventus. Allura jridu naqsu is-salary budget tagħhom biex ikunu jistgħu jiffirmaw daw il-players. Sa fejn niftakar jiena sentejn ilu rid nagħtuh kuntratt ta' 3 snin. Sorry, ta' sentejn. U rrid kuntratt ta' 3 snin. Allora tilaq mal-Barcellona ħabba l-kuntratt. Issa ġa għaddew sena. Allura issa kemm ħantuh kuntratt ta' sena, ħantuh kuntratt ta' sentejn.
Ġifieri dik id-daqsxejn ta' mistoqsija s-salarju ħajkollu forsi lil Kovacic li issa jesu qed jidħol iktar fit-tim. Ħabba Gundogan ħajspiċċa ma jilabx. Hemm dawk it-tip ta' mistoqsijiet illi jisma' wieħed naraw se jiġri. X'għal nemmen li għandna bżonn ċertu players, Gundogan kien anke l-captain tagħna. Tagħna lob jaf il-Gwardjola jaf is-sistema tagħna fis-sens innek huwa tip ta' plejer li ħasserraħ rasek illi mhux ħajamel ċertu żmien sakemm jidra l-lingwa ħafna affarijiet minn dawn. Jiġifieri fl-istess ħin tista' tidher li huwa akkwist tajjeb. Jiena personalment nibqa' ngħid li għandna bżonn iktar ċertu plejer żgħar fl-età, ċertu esperjenza hemm. De Bruyne, Walker, Diaz, Ederson li huma ta' ċertu età. Allura anke nemmen li jista' jkun il-klabb anke jmur għal daqsxejn ta' plejers forsi iżgħar sakemm wieħed jidra iktar. Għax il-Gwardjola biex tifhem is-sistema tiegħu hemm ċertu plejers illi idumu xhur sakemm jifhmu xi jrid minnhom eċċetera. Sorry, Kenneth, fuq dan il-punt, però tissemmi fl-opinjoni tiegħek tixtiequ li forsi jkollkom bilanċ plejers iktar żgħar. Fl-opinjoni tiegħi għandkom waħda jekk hux l-aqwa preżentament l-aqwa akkademja u fl-Ingilterra. Materjal hemm li jafu s-sistema tagħkom inside out. Allura ngħid jiena għaliex ma jiġux promossi dawk il-plejers, dawk it-talent li għandkom li xbajtu terpu tazza wara tazza at academy level. Fimni, tellajna l-Mekketi, tellajna l-Doyle ukoll ġifieri hemm xi ftit, fimni, hemm Rico Lewis ukoll, però naħseb fl-akkademja qegħdin nispiċċaw ukoll inneħħu ħafna plejers ukoll inbieħu ġifieri għandu kif telaq Hamilton ukoll ġifieri. Donnu l-plejers li jkollna għal xi raġuni forsi Gwardjola u t-tim tiegħu ma jarawx daqshekk forsi ta' livell għoli. Jista' jkun ukoll qed intuhom on loan ma' clubs forsi championship u hekk jidraw nara istabbilhom u nara flus minn fuqhom, però naqbel miegħek li għandna ma tellajniex biżżejjed u forsi nistgħu wkoll nagħtu ċans lil dawk iż-żgħar li jittrenjaw ma' plejers ikbar u ovvjament jilagħbu ċertu lokal mal-lika u dawn it-tip ta' logħbiet illi jkun hemm daqsxejn iktar pressjoni fuqhom. Xorta nemmen li anki jista' jkun li jimmorru għal xi plejers kieku jiena naf pereżempju nissemma ħafna Mużjala pereżempju tal-Bayern. Plejer bħal dak jien naf ma ġġibux. Ġifieri huwa tajjeb illi nixtru żgħar u anke ntelgħu ovvjament mill-akkademja. Tibqa' tent mill-financial fair play ukoll illi ma tistax tixtri li trid u kemm trid. Allura wieħed irid joqgħod attent ukoll x'akkwisti jagħmel. Mela, naqrawna bħal messaġġ mingħand kif nistgħu wkoll nagħlqu din l-ewwel parti tal-programm Church Cambry li qed jgħidilna Lawrence Chelsea sabu wkoll fuq il-financial fair play ma jfissirx li t-tmexxija tal-klabb hija tajba lanqas. Tagħti kuntratt ta' 7 snin lil xi plejer u jekk ma jkunx tajjeb tibqa' tħallsu anke jekk ma tkunx tridu din mis-sistema tajba biex ma nsemmux ukoll worst case scenario li jweġġalek il-plejer ikollu xi cruciate jew xi injury fit-tul. Mela, biex nagħlqu il-parti tal-programm kollha l-okkażjoni għandna żewġ supporters club lokali forsi ttuna aħbarijiet mill-klabb rispettiv tagħhom, Lawrence u Kenneth. Klabb tagħna bażikament din is-sena we relocated għal Bilkirkara qegħdin ġewwa John Borg Street bejn l-iskola primarja tal-Gvern ta' Bilkirkara u l-Knisja ta' San Antonin hemmhekk hemm playgrounds qiegħda in between da ġewġ postijiet John Borg Street. Nieħdu feedback mingħand il-membri tagħna u ikonna kuntatt through our Facebook page. Ngħidu l-membri u ninkoraġġuhom biex isiru membri lokali u anke ta' barra
Għaliex dak huwa l-uniku mezz meta jiġu biex bażikament min-naħa tagħhom jitilgħu biex jaraw li Chelsea jekk mhux se jkunu membri ta' barra u anke lokali diffiċli kważi impossibbli biex ikollhom nistgħu nixtrulhom il-biljetti biex ikun jistgħu jaraw il-logħob. U nibqa' nħeġġeġ lin-nies li huma supporters u segwaċi ta' Chelsea jibqgħu jikkomunikaw magħna through our Facebook page u anka mal-kumitat biex bażikament niltaqgħu magħhom ukoll u nħeġġu biex in-numru ta' supporters lokali jkompli jikber. Aħna 50 żmien 50 ġranet għandna niltaqgħu wkoll biex nagħmlu l-annual general meeting ħabba l-kumitat biex anke nikkonfermaw ċertu l-istatut tagħna u anki nikkonfermaw il-kumitat qegħdin niġbru l-membri u kif qal tajjeb Lawrence ukoll qegħdin ovvjament niġbru l-membership sabiex dawk il-supporters li jixtiequ jaraw il-Manchester City hemm ikunu membri magħna u kif ukoll nistgħu ngħinuhom sabiex ikunu jistgħu jmorru jaraw il-Manchester City barra jarawhom live. Fl-istess ħin ukoll anke nibdew nippreparaw issa ġifieri fejn niltaqgħu aħna niltaqgħu għall-Belt għall-Ħamrun kif ukoll anke nibdew nippreparaw għall-ikla tal-Milied. Fiha daqsxejn xogħol hekk u preparamenti għaliha u ovvjament kulħadd jaħdem magħna nibdew nippreparaw minn issa sabiex nażlu lokalità u anke naraw il-membri dawk li ħajjiġu u anke sabiex niltaqgħu u nieħdu gost anke fi żmien il-Milied u l-ġurnata li ħaniltaqgħu nippruvaw anke nevitaw il-festi tal-Milied nagħmluha qabel ħalli dak li jkun mhux ikun mal-familja u hekk allura normalment l-ikla ssir ukoll fil-ewwel ġimgħat ta' Diċembru. Inħeġġeġ is-supporters tagħna tal-Manchester City li se jkunu fuq il-Facebook u anke Twitter kif ukoll anke fuq l-Instagram li nkollu ntellhom għandna nies tal-apposta li jieħdu ħsieb jitellgħu fuq dawn l-affarijiet anke bl-emails u hekk ikollna l-informazzjoni kulħadd ikollha l-informazzjoni li jixtieq rigward il-klabb u x'qegħdin norganizzaw fejn ħaniltaqgħu u anke l-logħob li jmiss. Mela, grazzi wkoll Kenneth ta' dan l-intervent tiegħek. Mela, nirringrazzjaw il-Lawrence u Kenneth issa mmorru waqgħa qasira ta' reklami. Kif tidħlu lura għandna slot qasira t-tieni parti fil-futbol Malti u mbagħad ikollna t-tielet parti wkoll rigward il-logħba Parma Fiorentina. Daqs dan is-sajt. Aw magħna jiena Roberto nkunu magħkom wara ta' reklami. Wisdem tal-kura għall aħjar prodotti u servizzi ta' sbudija. Żuru wkoll Nails by Xewna fl-istess stabbiliment għall aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal el-żmien ommok bissierek jew xi ħadd minn tal-familja għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla pasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera verament familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik.
allura t-tieni parti tal-programm botta u risposta inkun ukoll Michael Butcher li jinsabu qrib fejn kien inħallu ta' momentu ta' li nħabru għal dak li hu laħam ta' kwalità kif ukoll prodotti oħra fosthom tiġiġ ċanga frik ta' Malta u l-laħam ta' żiemel l-kanetta simili l-istabiliment ta' Michael's Butcher li jinsab mis-7 ta' Ġunju 2019 ġewwa il-Ħamrun. Fit-tieni parti meħmula fil-parti tal-programm ta' risposta Roberto, issa nitkellmu naqra fuq l-ewwel ġurnata tal-kampjonat fis-Sixo World Sports Premier League li kellna il-ġimgħa. Qabel xejn kellna dawn ir-riżultati Balzan 3 bil-Kirkara 3, Floriana 3, Melita 3, Hamlin Spartans 3, Zaba St. Patrick 1, Hibernians 2, Shirlines 1, Barca Xlok Shake 0 United 1 u Sima Wanderers 2 Mosta xejn. Bidu spettakolari aħna għedna l-introduzzjoni għal era ġdida fil-futbol lokali. L-ewwel kummenti tiegħek qabel ma tpassi xi lobijiet partikolari. Ovvjament hija l-ewwel ġurnata, ġifieri kull klabb ikollu lan li jibda b'mod pożittiv, speċjalment dawk li għandhom lan li jisfidaw għall-unuri. Kellna ovvjament lobijiet interessanti għal Balzan Birkirkara u Floriana Melita li ż-żewġ lobijiet spiċċaw fid-draw ta' 3-3. Kellna ċ-Champions Ħamrun li bdew b'rebħa fuq it-tim promos ta' Zabbar St. Patrick. Ovvjament Ħamrun naħseb għadhom bit-toma morra ta' dak li għaddew minnu fil-kompetizzjonijiet Ewropej. Naħseb nħolqu ħafna aspettattivi u kollox tar marrieħ mill-ewwel u forsi wieħed hemmhekk irid janalizza ftit ukoll x'ġara u ma ġarax. Ovvjament kien hemm il-bidu negattiv ta' Marsa Xlok wara l-istaġun pożittiv li kellhom l-istaġun li għadda bdew b'telfa kontra Gżira. Però naħseb dawn il-lobijiet u rew li hemm ċertu għalkemm għadna l-ewwel ġurnata, però ovvjament kien hemm ċertu bilanċ. Ma kienx hemm xi logħba fejn tim iddomina għal 90 minuta l-tim avversarju, ġifieri it-timijiet ovvjament għadhom idu jsibu saqajhom, għadu kmieni, kapaċi jkun hemm xi tibdil ukoll fl-iskwadri. Ġifieri, però naħseb li s'issa jidher li kien hemm ċertu bilanċ bejn it-timijiet kollha. Ovvjament wieħed jistenna biex jara dal-format il-ġdid x'impatt ħajħalli fuq l-andament tal-kampjonat, din għadha Pandora's Box, ħadd ma jaf eżatt x'ħajjiġri u mhux ħajjiġri, ġifieri nistennew naraw huwa staġun ġdid, format ġdid, sponsor ġdid, kunċett ġdid, ġifieri hemm ħafna affarijiet ġodda li rridu ovvjament inħallu żmien biex juruna kif ħajżvolġu. Il-riżultat li spikka fil-fema tiegħi naħseb kien id-draw li Melita kisbu ma' Floriana Melita li kienu għal-twil minn fuq vantaġġ koplu qabel ma mbagħad Floriana nova u finalment ċampjonat tal-Sturja l-gowl li ta' punt naħseb nisfuq lil-Melita fil-93 minuta. Li naħseb li dan huwa ħasseb il-riżultat tal-ġimgħa. Biss ukoll ta' min jissenjala il-Maxwell Maja ta' Birkirkara illi Sturja tripletta f'logħba spettakolari ħafna illi kellna bejn Balzan u Birkirkara fejn tista' tgħid il-futbol offensiv l-ordni tal-ġurnata
matlubi fil-logħba bejn iż-żewġejn. Jina naħseb li konsegwejt il-press conference li għamlu Melita meta ppreżentaw l-akkwisti u ovvjament li għandhom għal dal-istaġun. Deru li huma klabb ambizzjuż fis-sens bħal donhom ishom biex ngħid huma ċerti, imma huma ħafna konfidenti li ħajżommu posthom fil-Kampjonat Premier fl-aħħar tal-istaġun. Għandhom coach ġifieri Clive ħabib tiegħi sellimni minn hawnhekk. Coach bravo, ovvjament għadu kmieni, ġifieri il-fatt li fl-ewwel ġurnata irnexxielhom jieħdu punt kontra Florjana, li ovvjament Florjana bl-istorja tagħhom u anke b'dak li għamlu l-istaġun li Huma favoriti għal ħafna play għal ħafna ħansejtu fost il-favoriti li jieħdu l-kampjonat fis mill-lider għax din il-logħba nistajx insegwiha kellhom xi pedini fosthom Franklin Sasser Deqsin minn dan il-konfront. ħana li Antonello, ma tistax tiġġudika l-ebda tim wara l-ewwel logħba. Għadu kmieni anke naraw il-futbol barra minn Malta, ġifieri jekk nħarsu l-Italja, pereżempju allura Napoli tiġa ħajkollhom staġun diżastruż għax Issa nitkellmu fuq is-Serje A fit-tielet parti għax biex nagħti eżempju ma tifhimni, ġifieri għadu kmieni, ġifieri Florjan għandhom coach ġdid, akkwisti ġodda, allura l-istess ħaġa li semmejna l-ewwel għal Chelsea. Sakemm it-tim kien għaqad jidraw il-xulxin, jieħu żmien. Jiġifieri jieħu żmien u ovvjament f'sitwazzjonijiet bħal dawn klabb żgħir aktar għandu xi gwadanja milli xi jitlef. Meta xi kultant aħjar tiltaqa' ma' tim meqjus bħala kbir fuq il-karta fil-bidu tal-istaġun milli aktar ma jgħaddi l-istaġun. Ovvjament fil-bidu qisu kulħadd jibda fuq l-istess tarġa u mbagħad ovvjament ikun hemm min jitla t-taraġ iktar malajr. Eżattament. Qabel ma mmorru għall-blokki tal-reklami l-ġimgħa d-dieħla wkoll tajtni li nista' se jkun programm dedikat kollu lill-kampjonat Premier lokali il-ġimgħa li jmiss se jara żewġ logħbiet jaħarqu ħafna. Fil-ferma tiegħi wkoll interessanti il-ġimgħa għandna bosta naxxar, iż-żewġ logħbiet li qegħdin jifittxu l-ewwel tip dan il-kampjonat u s-sibt ħamru Florjana. Naħseb illi ħanejdu hekk il-dilettanti tal-futbol lokali għandhom fil ġimgħa mill-aktar interessanti jistennihom tal-missi iż-żewġ logħbiet. Naħseb anke ħajbejn iż-żira kapaċi tkun logħba interessanti, ġifieri il-fatt li Andrew Cohen ex bandiera kif iżejlhom it-tnejn ta' Hibernians illum il-ġurnata coach ta' Gżira, ovvjament ħajltaqa' kontra l-ex-team tiegħu, ġifieri naħseb ħadd tkun logħba wkoll interessanti. U żewġ timijiet illi wkoll refu l-ewwel logħba tagħhom għaldaqstant se jridu ifittxu illi jagħmluhom snejn minn snejn. Eżatt, ġifieri huma logħbiet interessanti ovvjament fil-mument jiena l-inqas min-naħa tiegħi ma nqis l-ebda klabb li huwa favorit. Kif għedlek l-ewwel, ġifieri hemm għadna bidu, wieħed irid jara, ovvjament min ħajibda jerbaħ minn issa ħajavvanza l-qudiem għalkemm dal-format il-ġdid qisu ma ħajjiswa l xejn f'dil fażi tal-istaġun. Però naħseb ħajkunu logħbiet interessanti u ovvjament għal kull min iħobb il-futbol lokali huma logħbiet li wieħed m'għandux jitlef. Mela, grazzi ħafna Roberto ta' dan it-tieni part tal-programm ġufa il-ġimgħa d-dieħla għandna il-pjan tagħna huwa li niddiskutu ħamrun Florjana tas-sibt u Sliema Hibs li se tintlagħab il-ħamis ta' wara, waqfa qasira oħra ta' reklami jibqgħu magħna kif titlu lura se nkunu qegħdin niddiskutu Parma Fiorentina u wkoll nitkellmu fuq xi punti oħra relatati mat-tim ta' Parma għal dan l-istaġun. Sadattant, ibqgħu magħna dan qed magħkom.
snin tal-kura għall aħjar prodotti u servizzi ta' sburija. Żuru wkoll Nails by Xarona fl-istess stabbiliment għall aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Tajjeb hekk? Wasal żmien ommok bissierek jew xi ħadd minn tal-familja għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla pasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera verament familjari. Għal bookings xempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Merħba t-tielet parti tal-programm Botta u Risposta. Fatulkom ukoll illi dan il-programm se jiġi mustallilkom nisbaħ xewqat ta' Michael's Butcher tal-Ħamrun fejn fih issibu laħam ta' laqgħu kwalità bi prezzijiet raġonevoli fosthom laħam tal-barbecue, tiġi ċanga u xqiq ta' Malta friski. Issa wkoll wasalna biex nibdew it-tielet parti tal-programm fejn se jinvolvu nitkellmu fuq il-Parma Fiorentina għandna magħna lil Sandro Mikallef li huwa parti tal-Parma, nistgħu niġibu biex twieħdu għad-domandi u nagħti kull statement fuq il-sezzjoni tal-kummenti li għandna miktuma għalikom. Sandro, l-ewwel nett insellimlek merħba merħba u grazzi ta' din-lejla oġbok għad magħna tal-li niftik tistenna imma issa ovvjament għandek l-ispazju kollu għalik. Mela qabel li ma nibdew, Parma Fiorentina wieħed wieħed, l-ewwel timmenti fuq il-logħba minn ħatijak Sandro, tissi tixel il-mikrofon. Efemni, kienet logħba li kena nagħlqu qabel. Jiġifieri meta tagħmel dak l-attakki kollha, speċjalment fl-ewwel ħaf il-Fiorentina qas qabdu l-art. U inti quddiem il-last l-ewwel fil-raba' minuta jitfgħu barra Oli Miħajla. U mbagħad skurjajna. L-asta ta' som. Il-Parma jibqgħu jattakkaw u tindunja li Fiorentina bdew jħawdu. Għax inti il-Parma jilagħbu futbol. Passing, jiġifieri futbol maġġel, Bonni jagħmel sfonda, fil-fatt il-fiżiċità ta' Bonni ftit mill-plejers. Ħafna mill-plejers il-fiżiċità li għandu Bonni ħadd ma jlaħħaq miegħu. Jiġifieri huwa attakkat modern, jagħmel l-isfonda, assistment, fil-fatt kien ġmiel ta' gow u Bonni mhux u Dennis Mann ir-Rumen mhux l-ewwel darba li jagħmlu dak il-ballun. Jiġifieri moment inti tagħmel dak l-attakki kollha u ma tiskorjax it-tieni gow, it-tielet gow fejn kellhom ċans jagħmluhom. Mbagħad tibda tibber tiġi l-esperjenza u mbagħad kien żball ta' Suzuki. Ġifieri huwa gowler modern fuq kollox iduħ anke l-Manchester United. Il-ġiew Suzuki. Ġifieri qed nixxu Kraus huwa wise. Qed jixxi biħsieb plejers promettenti li l-valur tagħhom f'qasir żmien ħajsplodi bħal Bernabé. Bernabé kien ġabu Maresca, illum il-coach ta' Chelsea. Jiġifieri dak kien jus ta' Manchester City. Jiġifieri Bonni, Dennis Mann,
ċirkati l-Awstraljan, kollu huma players li f'qasir żmien il-valur tagħhom ħaj jisplodi. U anke l-ċiex players ġodda li ġibna tajbin. Kanċilieri u Pontus Alquist. Ġibnieh minn għand ir-Rostov. Fil-fatt ukoll semmejt punt li l-logħba kien żewġ gols spettakolari sew dan isma' u l-frikik li vera di nabżu għal Fiorentina biss. Minn taħt il-logħba taħseb li Parma kien ħaqhom il-rebħa. Bla dubju. U anka l-moral, għax knowing aħna għandna 3 lobiet miċidjali. Fiorentina mal-Milan home ġo Tartini, tutto esaurito, ġifieri hemm fuq 20,000 diġà, u mbagħad ma' Napoli. Imma issa l-mument li tilab kontra dat-timijiet, il-Milan mingħajr Morata. Alla volja l-Milan mhux Morata biss. Imma meta inti tibdel naħa players ġabu l-Emerson Real, ġabu issa ġabu players li ukoll Fofana minn għalija minn għand il-Monaco. Issa ċansi tilabilhom għax bl-entusjasmu li hemm ġo Parma huwa tim żgħir. L-Italja, is-Serjada qed tiskopri min huma l-Parma, aħna nasegwuhom il-Serje D. Ġifieri bdejna mal-Alto Vicentino. Ġifieri, anzi, Arġinjano Ċampo. Serje D kien hemm stadiums li tixxuti għal-ballun bis-saħħa li jitlu fil-baħar. Imma għamilu supporter tal-Parma għalih Serje D, Lega Pro, Serje B. L-importanti li tara t-tim. Imma aħna ninsegwu l-Parma issa tieni jiskopru l-Italja, ġifieri huwa tim żagħżugħ, tim ta' esperjenza, kemm għadhom żgħar, xorta tiġibu l-esperjenza. Bonni under 21 ma' Franza. Bernabella rebaħ l-Olimpijadi ma' Spanja. Ġifieri l-kwalità hemmhekk qiegħda. Imma meta tagħmel dak l-azzjonijiet kollha trid tiskurja. Hawn anki tagħmel tella 10 attakki u tiskurja wieħed, għax ma ħajrkuprak u tistenna li titla' fil-logħba. Roberto, l-ewwel kumment tiegħek fuq fuq l-Parma Fiorentina ukoll forsi neċilhom minn dal-Sandro. Naħseb naqbel ma' Sandro, Parma jidhru li huma tim interessanti. Jiena mal-Fiorentina segwejt xi biċċiet, kont segwejt il-highlights tal-friend li labu mal-Atalanta u kisbu rebħa tajba ħafna hemmhekk il-Parma, għalkemm ovvjament kienet friendly. Però naħseb li għandhom tim interessanti, għandhom ħafna players li huma interessanti u ta' prospettiva. Ma naħsibx li bil-kwalità li hemm fit-tim Parma ħajkun wieħed mit-timijiet li jirriskja jiġu relegati, ġifieri naħseb huma tim ta' nofs il-klassifika. Fiorentina min-naħa tagħhom bidlu l-coach, ġamlu xi akkwisti, ovvjament ibidlu s-sistema, kulħadd jaf li Palladino jħobb jilgħab bil-back three, mentri Italjano kien jilgħab bil-4-3. Allura anke l-players li kien hemm sakemm jidraw sistema ġdida jieħdu ftit ta' żmien, ħadu l-Gudmundsson ukoll li naħseb li ħajkun akkwist interessanti ħafna Fiorentina. Issa ovvjament hemm is-saga fuq Nico Gonzalez li jiġi mal-Juventus u Juventus jagħtuhom il-Larter u lil Kostic bħala parti mit-trasferiment u naħseb huma żewġ players li ma' Fiorentina kapaċi jilagħbu b'mod regolari u jkunu ovvjament ta' valur miżjud tat-tim. Anke Fiorentina naħseb huma tim interessanti, ġifieri jekk kan nitkellmu b'mod inġenerali fuq l-ewwel ġurnata tal-Kampjonat Taljan, naħseb forsi Como deru xi ftit li huma tal-livell naqa' baxx għalkemm kellhom xi players importanti neqsin. Però ovvjament kien hemm is-sorpriża ta' Verona li jerbu lil Napoli kittab xejn u Napoli qishom ma jistgħux jieħdu r-ruħ minn mindu telaq Spalletti. Ovvjament id-darba marru fuq paridej sodi bħal Antonio Conte, però naħseb anke s-saga ta' Osimhen imblukkat l-istrateġija kollha li kellu Conte biex jakkwista players skont il-pjan tattiku tiegħu u ovvjament ir-riżultat wera li Napoli għadhom fuq għandhom ħafna partijiet mit-tim li huma naqsin. Jiena pereżempju ddiżappuntaw mill-Milan
li istennejt ħafna aħjar anka bdejt naqra l-kummenti li bdew jagħmlu fil-pre-season fuq Fonseca, tifħir biss, kemm huma kuntenti l-players u mbagħad ġew għall-ewwel logħba uffiċjali u kisbu punt biħniena. Bes hawnhekk Roberto, la semmejna l-Milan, Milan se jkunu l-avversarji illi Parma ħatilgħu magħhom fil-ġimgħa li ġej. Temmen tistgħu tġibu xi ħaġa mill-logħba? Sandro. Bla dubju. Jiena ġifieri għandi ovvjament anke ħbieb Milanisti, jien minn hawnhekk ngħidulhom li nhar is-Sibt il-Parma tirpilhom il-Milan. U ċert milli qed ngħid, għax l-entusjażmu li ħajkun hemm it-Tardini meta ġatu eżawrito, il-Parma m'għandhomx minn xi jibżgħu mill-Milan, rispett lejn kulħadd, imma nirdu l-punti biex insalvaw. Issa l-bidu tal-kampjonat, l-ewwel logħbiet huma l-kulħadd. Imma meta inti titla' mis-Serje B, titla' b'appeal iktar. Għandek xi ħaġa iktar x'toffri għax is-Serje B huwa kampjonat. Ngħidlu jien tasrib. Serje B l-mentalità u l-Parma li kellhom tajjeb li dejjem baqgħu jiġġieldu sal-aħħar mument li safar ir-referi minn segwa l-lob tal-Parma, Serje B, kemm il-darb ħafna punti għamilna fl-injury time. Iġifieri t-tim jgħidlek li aħna ma ħanaqta' qalbi qatt. Għax il-post tagħna huwa s-Serje A. Tim li bata ħafna, imma s-supporters baqgħu hemm. U forsi nixtieq ngħidha minn hawnhekk li kien hawn Malta kienu jaħsbu li ma' supporters tal-Parma, is-supporters tal-Parma hawnhekk qegħdin maqudin jekk għal rrid nagħmlu il-Malta Club u l-passjoni li Sadu ta' meta xi issa ma ħassasek l-affar fuq id-dettalji u l-pjanijiet li għandhom hawnhekk is-supporters tal-Parma. Fuq hekk nħubu nitkellmu. Domanda oħra li xtaqt ninsaqsi. Inti semmejtilhom tal-kalendarju u li jmiskom tilagħbu u qed nivvota illi imiskom tilagħbu ma' Napoli fil-31 ta' Wissu illi jkun l-aħħar ġurnata tas-suq ta' trasferimenti. Ma nafx, jiena ma jekk Napoli illi se insomma Bologna ma jaħdux punti lanqas jew ma jaħdux lanqas illum ma' Bologna, naħseb illi jaħsibuhom fil-mument verament fil-mument għal-ġak Maradona. Ekku. Fil-fatt Varaskelia jgħati l-Ġeorġa għax kellu baby. Ġifri forsi jilab magħna, imma li ġej mhux ħajlab għax il permess. Però fimni Antonio Conte diġà qiegħed on the edge u jiena li kemm coach bravu u coach tajjeb, però De Laurentiis u Conte għandek ġesterjus li ma tantx marru tajjeb flimkien. Ifhimni Conte jrid il-flus, jrid il-plejers tiegħu, għax huma ovvjament iridu li jagħtu l-Osimhen li Chelsea jieħu Lukaku u Lukaku xorta plejer li għalkemm m'għatux Lukaku ta' qabel kemm il-darba narawh li jkun overweight, ġifier dak jiġi fil-forma propja. Però in-Napoli jidher li x-xintilla spiċċat u hija ħasra. Jew hija ħasra. Ġifieri issa hu l-mument li tilgħab man-Napoli. Ġifieri ma tistax issibu motar minn hekk, għax anke l-Bologna għalkemm bitlu ħafna wkoll, Orsolini u hekk, sartu dawn tim validu. Ġifieri m'għandna xejn nitilfu. Il-Parma m'għandhom xejn jitilfu. Però l-okkażjonijiet li jkollok tittamilhom. Għax anke Serje B mal-ewwel żball li tħula taħseb wara Serje A u qed tilgħab mal-iktar klabs tajbin fl-Italja. Infatti, wkoll qed nagħmlu l-istatistika li kienet fuq din il-logħba tutti totali 15-14 Fiorentina, shots on target 4 tal-Parma, ċuppijiet huwa 6-5 għal-Parma li għaddi staw ngħidu għattimli fuxu il-Parma kellhom parti sew mill-logħba.
Żguri r-riżultat ta' nhar is-Sibt li għadda Liverpool jista' jgħin wara l-qudiem, biss taħseb li kapaċi timperaw għal iżjed minn ġast salvazzjoni? Għalfejn le. Inti t-target tiegħek Xi post tranquill forsi klassifika? għalfejn le. Inti t-target tiegħek jgħidu li ġġib jew 40 punt jew ftit iktar. Jiena nemmen li ħajkollok qasma fis-serja u anke tal-aħħar, ħajkollok dawk il-klabs li ħajprovaw għalik u Champions League u għax-tazzi. U mbagħad għandek in-neo promossi li nemmen li qegħdin ħafna aħjar mill-Venezja u mill-Como għax inti mhux inbili tibdel. Inti naraw timim mill-passat Portsmouth fi żmien minn ma kellhomx Boba Diop, Prince Boateng, imma inti mhux kemm fuq. It-tim aħna niftakar jiena l-ewwel wieħed. Qabel ma tlajna serja kellna l-Buffon u l-Vasquez. Buffon irtira u Vasquez ma ġeddulux il-kontratt jingħad kif l-iktar plejer tajjeb ma sammejniex. Xara, tlajna serja għalfejn. Għax il-plejers kulħadd tal-almu tiegħu. Kulħadd jagħti 100% għaliex iktar il-karattru ta' kull plejer Bonni, Benedixak li hu inċert, Bernabe, Del Prato li għalija f'qasismi jaġġaj tal-Loma Nazzjonal. Kamara, ħarġu ħafna plejers li inti mhux tiddependi fuq plejer, inti plejer jagħmel id-differenza. Però tittirbaħ kollettiv. Tattakka flimkien u tiddefendi flimkien. Qed tittamel. Ġifieri jiena nemmen li l-ewwel nsalvaw huwa tal-ewwel logħba tal-lig. Għax anke sfortunatament l-injuries, affarijiet li huma parti mill-logħba. Imma l-ewwel ġib dak l-40 punt u mbagħad naraw. Jiena li nsalva diġà kuntent. Però nemmen li l-Parma jistgħu jagħmluha iva anke forsi conference għalfejn le. Però ovvjament kull sena tkompli tippompjaw għandna hopefully il-ground il-ġdid. U tittejjem iżid patina anzi għandna tim sasuħ. Sabu wkoll il-Kit Spiteri, supporter ta' Parma, li qed jgħidilna għandek proset Sandro. Grazzi, sallem il-ħbibtieri kollha tal-Parma minn Malta u minn Għawdex. Grazzi. Roberto, xtaqt ukoll insaqsi naqra komanda lilek din id-darba. Intom il-ġimgħa d-dieħla Juventus istom morru ġo Verona. Wara dak li rajna nhar il-ħadd li għadda. Tmorru ġo Bentegodi saħsika. Tħassbek xejn dik il-logħba? Jew sodisfatt li rajt id-dieħla? Tittara ovvjament għadu kifet l-ewwel għadu kmieni, però kien hemm aspetti pożittivi. Għal-inqas rajna fl-aħħar Juventus jilagħbu l-futbol. Jiġifieri dak kien bidla drastika minn dal-aħħar 3 snin. Illum ħadna aħbar li hemm Thuram Muea li ħajkunu neqsin fiż-żewġ logħbiet li ġejjin, jiġifieri Giuntoli irid ifittex jakkwista players biex ikollu replacement għax l-iskwadra tal-Juventus fil-preżenti hija qasira ħafna u naħseb li hemm problema minn dal-aspett. Però hija logħba perikoluża. Hija logħba Verona f'darhom huma tim insidjus. Ovvjament għandhom l-entużjażmu għadu l-bidu tal-istaġun bdew b'rebħa tajba ħafna fuq Napoli, ġifieri ħajkollhom il-moral tagħhom għoli ħafna. Hija logħba perikoluża ħanejdu hekk. Ovvjament mhux ħadd tkun logħba faċli. U fl-aħħar snin jekk naraw ftit l-istorja, ġifieri fl-aħħar snin Verona dejjem tawna battikati sew f'darhom. Issa ovvjament wieħed jistenna x'ħajjiġri matul il-ġimgħa jekk hux ħajjiġu akkwistati Gonzales, Bob Miners, Conceição, Kalulu. Ġifieri hemm dawn il-mistoqsijiet. Ovvjament plejer li jitrenja 3 darbiet ma' sħabu u ma naħsibx li ħajkun jista' jagħti 100% tiegħu għax sakemm jidra u jadatta ruħu jieħu żmien. Però naħseb li xorta anke ikun stimolu anke għall-iskwadra li jisma' tiġu akkwistati ċertu plejers qed jintefqu ċertu ammont ta' flus, qed isir ċertu investiment.
ovvjament hemm coach ġdid, coach żagħżugħ li għandu mentalità pożittiva tal-futbol. Irridu naraw kemm din mentalità ħadd tibqa' għaddejja in the long term għax ovvjament ta' ġibna l-Sarri kulħadd jiftakar b'Sarri ball, futbol xampan, futbol spettaklu, però mbagħad eventwalment spiċċajna dak il-futbol rajnieh. Illum il-ġurnata naħseb hija differenti. Illum il-ġurnata m'hemmx dawk il-primadonnas fl-iskwadra tal-Juventus. Anka l-bieraħ il-fatt li pereżempju Tefal Gatti kaptin kienet mossa li jisma' hawnhekk ma ħadd untouchable, hawnhekk ħajilab min ħaqqu jilab. U ġifieri naħseb li din il-filosofija hija filosofija importanti. Għal min isegwu l-futbol Taljan, fid-9 snin li l-Juventus għamlu jibqu l-kampjonat, sfortunatament lejn l-aħħar snin imtlew balla players li kienu primadonnas, in primis Cristiano Ronaldo, u ovvjament hemmhekk id-dressing room xpakka waħda sew u ma kienx sorpriża li tad-dominju wasal fit-tmiemu. Però naħseb li ħadkun logħba interessanti. Logħba interessanti, logħba bilanċjata. Jiena żgħar ngħid li bid-draw kun tajjeb għal-Juventus. Mela, direttura, samu kena diversi opportunijiet li l-favoriti li ġabu draw fostom l-Inter, il-ferma tiegħi Jenson għax-xaqa ta' ngħidu il-Milan li semmejna appuntu Roma ġewwa Cagliari, jiġifieri u kol il-terbu ta' Napoli, rajnu wkoll ta' Lazio, u t-tiniħor li xtaqt nsemmi sew ma' fejn biex ukoll nagħmlu l-part fis-Serje A l-Atalanta illi l-kelma eżatt hija mpaqgħu il-Lecce. Gasperini, Sandro Roberto illi jkompli jimmeraviglia din il-Brilja illi l-Atalanta kellhom anki il-portatin l-istektu lejn il-Lecce ma' Stilli li ta' tierba u ta' tierba ta' minuta. Jiena kif qed l-ewwel, jiġifieri Gasperini kemm ilu mal-Atalanta qisu għandu pakketta maġika u jixtri l-min jixtri u jbieħ il-min jbieħ xorta jibqa' jilgħab bl-istess mod, jiġifieri. Però fl-istess ħin ħanitkellem mill-aspett ta' coach issa. Hija xi ħaġa li hemmhekk turi l-abilità tal-coach, f'liema sens. Fis-sens għalkemm jinbidlu l-atturi, però l-film xorta jibqa' ta' u dik hija l-abilità tal-coach li jirnexxielu isma' jien għandi sistema, jien għandi filosofija, issa nużax il-Sandro jew nużax il-Antonello, però ovvjament aħna rridu naslu għal dak il-għan. U dak jintlaħaq. U dik hija naħseb il-kapaċità ta' Gasperini. Hija ħasra li l-ebda klabb kbir qatt m'hemm bih bis-serjetà. Hemmnu darba bih l-Inter, però għax tulu rasu wara xahar. Għax ma ssapportjawx, għax ma femux il-filosofija tiegħu. Naħseb li Gasperini huwa wieħed mill-ftit coaches li hawn fid-dinja mhux fl-Italja li jabbina r-rebħ mal-logħob pożittiv. U dik hija xi ħaġa li jiena nammirah, huwa coach li jilgħab kontra min jilgħab, jibqa' jilgħab l-istess sistema, mhux pereżempju, biex nagħti eżempju, kif kien jagħmel Allegri, right? Jekk jilgħab ma' tim b'saħħtu jilgħablek b'5 wara, Gasperini l-filosofija tiegħu hija 1v1 across the field. Jiġifieri hu jgħallem il-plejers tiegħu li jilagħbu wieħed kontra wieħed, kulħadd. U dik hija xi ħaġa hija riskju, għax fl-aħħar mill-aħħar hija riskju, però huwa riskju li jekk jirnexxielek tieħdu ħajħalli riżultati pożittivi kif ġara l-Atalanta fl-aħħar snin. U naħseb Atalanta għandhom ikunu eżempju għal-klabs Taljani, number 1 fl-scouting, għax ovvjament daw ġabu players li ħadd ma kien sema bihom u magħhom splodew u spiċċaw daħlu miljuni kbar minnhom. Bil-case in point kellek il-Hojlund, kellek il-Kessi, għandek il-Cop Miners,
għandek il-Lookman li jduħ il-Paris Saint-Germain. Daw kienu kollha players li jixtraw bi ftit u llum il-ġurnata tinbijaw għal ħafna flus aktar. U ħadd ma kien jemmen fihom, ħadd ma kien jemmen fihom. Sorry? Ħadd ma kien jemmen fihom. Eżatt. Hemmhekk il-bravura tal-coach li temmen tal-futur. Però oħra, issa punt ieħor, ma jfissirx li minn ħajakwista daw il-players ħajatu l-istess rendiment li taw mal-Atalanta. Bla dubju. Mal-Atalanta qegħdin parti minn sistema, qegħdin parti minn filosofija u għans ta' jinbidel kollox. Kapaċi ma jrendix kif kienet irrendi ma' Atalanta. Allura ġifieri hija question mark x'ħajġri. Però naħseb Atalanta huma eżempju ta' kif għandu jitmexxa klabb, ta' kif għandu jitmexxa tim, u naħseb li t-timiet, speċjalment timiet Taljani, għandhom ħafna x'jitalmu kemm mill-operat tad-diriġenza tal-Atalanta u kemm minn dak li qed jagħmel Gasperini. Bla dubju. Ngħidlek. Mhijiex xi ħaġa li ma jafx in-nies li l-futbol Taljan qiegħed fi kriżi. Fi kriżi f'liema sens. Il-problemi tal-futbol Taljan ilhom ġejjin anke li għandek ftit clubs li l-istadium huwa tagħhom. Merchandise, marketing, gate money. Hemmhekk hemm problema, Sandro. Ta' burokrazija mill-gvern, l-Inter u l-Milan ilhom jiġġieldu mill-2007. Appuntu. Is-silbu ta' Milan ma jilċja. Eżatt. U anke Parma, jiena l-owner tagħna Kraus, ġifieri ma rridx nitfa' xi bomba hekk għas-supporters, hija xi ħaġa li jafu. Però ħadd ma jagħmel xejn għal xejn. Dak Kraus diġà nefa' fuq 250 million, 250 miljon fi players. Dennis Mann kien record signing minn Romanija. Ġifieri, ta' xtrajlek xi 14 million. Ġifieri, inti ħadd ma jagħmel xejn għal xejn, għallhom jiena ma rridx l-ground niftħu darba kull ġimagħtejn. Jiena rrid l-ground niftħu kull jum. Restaurants, shopping center. Vera, forsi n-nies fil-viċinanza ħajgerglu, però inti biex tkun livell ma' klabs oħra qed titagħmel. Ġifieri, that is the only way forward. Ma tistax inti tibqa' hekk stadiums antiki għandek dawn problemi mal-komuni u hekk u affarijiet burokratiċi, però l-futbol Taljan inkellhom utli li ttella fżar u ma ttihomx ċans. Jien niftakar f'ismi il-Ġovinko. Player li magħna kien stilla u ma kellu ħadd kapaċi miegħu, forsi Lucarelli. Imma Ġovinko wera u l-Parma kienu tim li afdaw fih qalu isma' jien niftakar il-Ġovinko jistorja kontra l-Juventus bir-rispett kollu. F'liema sens, għajmin kellhom sena l-oħra Juventus, però l-Parma kien klabb li jemmen fih. Cassano, anke Cassano wara kien mal-Milan, kien mal-Inter, però jiena lejja dak mill-aqwa seasons li ħadd tagħmel Cassano kien magħna f'ismina Mauri, Gargano, Biabiani. Vera ġara għax imbagħad tħallna fl-Ewropa u għada sabu li jirbef u mhux jirbef. Ma ħassra fuq plejers Taljani li kif tirek in-nazzjonali mur aħjar. Ma saf li ma jmurx aħjar. Jekk inti qed ittella ssar ma tihom ċans, jiġu lek il-klabs importanti mbagħad jixtruhom. U dal-plejers ftit li xejn qed jagħmlu suċċess, issa raw Calafiori. Jien naħseb li jalla jmur tajjeb mal-Arsenal, però ma ngħidlekx li kont nieħu pjaċir iktar imur mal-Juventus, ħalli jibqa' l-Italja. Imma ftit huma l-plejers Taljani li saru jagħmlu tajjeb barra l-Ewropa, taqblu jew le? Hemm ċertu players bħal Verratti li naqsna propru fis-Serie A. Eżempju. Mela, Sandro, kom Sandro x'nagħmlu. Mela, konna qed nitkellmu fuq il-fatt li jidher li qed jiġi maħsub biex jiġi organizzat klabb lokali għall-Park tal-Parma. Aw Marta. Tista' forsi telaboranna ftit?
Fejva. Mela, il-ħaġa hi, ovvjament, ma' sħabi, l-ewwel ħaġa irridu il-go ahead mill-Parma Clubs Worldwide li ħatala tal-aħħar ta' Awwissu flimkien ma' sħabi, ġifieri anke diġà għamilna huma għamlu anke l-emblema. Ġifieri once li ġew rikonoxxuti mill-Parma Clubs Worldwide tifħilna triq oħra. Ovvjament għax inti għandek ħafna supporters mis-Serbja, mill-pajjiżi Balkaniċi, minn Hong Kong li anke ltqajna magħhom ġo Parma l-aħħar li tlajna. Aħna l-aħħar li tlajna Ġunju li għadda. Jiġifieri tlajna grupp sabiħ ta' kważi konna 30 ruħ Maltin u Awċi. Tlajna naraw l-aħħar logħbahom u rnexxinna narawhom anke jollu tazza. Jiġifieri huwa sabiħ li klabb bħal Parma li aħna wieħed mill-aqwa timijiet fl-Italja bata issa huwa żmien ta' naqala glorja. Saqajna mal-art, ma narawx kbir, però nemmen li bdiet era ġdida. U sabiħ ukoll għax jien meta mmur Parma dik li nħoss. Jien jiddispeċini li aħna Maltin u onorati li mmorru Parma bil-floħ tal-Parma, bix-xalpa, bil-bandiera, u mbagħad issib nies minn Parma jgħidulek il-Parma ħejlabu llum. Sorry. Ġifieri inti ma tafx meta ħejlabu l-Parma għax rajna il-coach tal-Inter. Hija proset, imma kien rajt il-coach tal-Inter għax labu ma' Sassuolo is-season li ieħor. Ġifieri kif taqbad tgħid? Parma anke s-supporters tagħhom minn hemmhekk stess nixtieq li jerġgħu jagħtu kontribut iktar lit-tim. Għax inti t-tim għalkemm għadda minn żmien ħażin. Fi żmien ħażin u fi żmien tajjeb, jekk inti supporter tibqa' hemmhekk. Meta l-Juventus waqgħu Serje B, ma naħsibx li ma sammeġ magħhom, mhux hekk? Ekku. Ġifieri turi li supporter. Naqbel perfettament ma dan il-sibbijiet sandu. U jekk hawn forsi xi segwaċi li huma interessati li jingħaqdu magħkom, kif jistgħu jikkuntattjawkom? Mela, ovvjament jistgħu jsibuna Facebook, ġifieri bla dubju. Ġifieri dawk is-supporters tal-Parma minn Malta u minn Għawdex li kienu moħbijin tistgħu toħorġu open, naċċettaw il-kulħadd, alright? Aħna supporters kburin, tistgħu tingħaqdu magħna u ngħidilkom minn hawnhekk li fl-aħħar ta' Ottubru aħna nkunu Parma għal Parma Empoli. Jiġifieri mhux problema ta' flights, min irid jista' jiġi magħna, jiġifieri mmexxukom kif x'għandkom tagħmlu, u jekk għal rid ejja ħaniftħu l-klabb tal-Parma u Malta. Ninaqtu mal-oħrajn, ovvjament, u dak li jkun tgħid isma' qabel il-logħba mort tkellimt naqra rajt kif ħajlab bħala tattika rajna ma' kontra minn ħan jilagħbu. Jiġifieri aħna qegħdin hemmhekk bħala ħbieb ngħinu l-kulħadd u ovvjament l-imħabba li għandna lejn il-klabb dejjem tkun hemm. Mela, nawguralkom min-naħa tagħna wkoll li dan il-proġett jirnexxi nixtieq ukoll li jkollna diversi supporter ta' b'sawma dan li jirrappreżentaw diversi timijiet. Bħalma wkoll hija l-policy ta' sportiva illi niftħu tieqa għal kull klabb illi għaw ġewwa Malta, sew klabb illi jgħid tinħabbu klassifika, sew minnaħa tan-nofs kif ukoll klabb minnaħa ta' isfel dinna policy illi anki jiena bħala editur dejjem insistejt fuqha illi waqt biex titfordam da botta risposta nagħtu ċans lil kulħadd. Ħaqna wkoll għamilna illum. Mela, grazzi Sandro, grazzi Roberto tal-kumana, grazzi wkoll il-sponsors tagħna li huma Michael's Butcher, Beauty Slimmer Katalan u The Barber, u nħeġġhom xkoltu żaw is-servizzi tagħhom għax id-direttament tgħidu li nagħmlu il-grum. U tellaw kontenut ta' level, wkoll li dan il-programm na ftit ieħor ser ikun disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna madwar sija u nofs oħra. Sta tinsewx subscribe
biex ma titilfu xejn mill-kontenut li qegħdin noħorġu ta' kull ġimgħa. Tista' tgħid għal dan l-istaġun il-vota risposta jirritorna nhar it-tnejn fejn jiena se nkun qiegħed ukoll nitkellem fuq il-futbol lokali ma' diversi partitarji. Roberto il-ġimgħa d-dieħla se jkun qiegħed jara l-Juventus għaliex it-seħħa miljuna stess tal-programm allura se probabli tkun xirqa li issegwi t-tim tiegħek mhux hekk. Ekku. U mbagħad jidħol l-istaxara jiena nerġa' narakom jekk Alla jrid nhar il-Ħadd wara il-Grand Prix tal-Olanda tal-Formula 1 għar-reazzjoni tal-ewwel telaq għall-Formula 1 terġ tirritorna f'tmiem il-ġimgħa u nisperaw bħala partnerji tal-McLaren li jirnexxielna wkoll nġibu suċċess fit-trakka ta' Max Verstappen. Bil-bqija għal-issa u hawnhekk Antonello Vera u Roberto da Brincat jawguralkom lejl tajjeb u nsir u l-ġimgħa. Nhar it-tnejn li ġej fid-disa'. Saħħit. Vota u risposta ġie mwassal lilkom grazzi għal Beauty Wisdom, El Catalan, Michael's Butcher tal-Ħamrun u The Barber Room.